Fl-ħal-jumajn il-poplu sema id-diskorsi tal-Prem-ministru u l-kap tal-oppozizjoni li kontrastaw għal-kollux. Id-diskors tal-Prem-ministru l-istabilta f li se jibqa miexi bsaħtu Federazzjoni t-Tajba minn l-sfidi globali bla preċedent. U f l-ohra id-diskors tal-kap tal-oppozizjoni jiexat kif il-Partit Nazjonalista mux tal-li ma jofriġ vizjoni għal dan il-pajis izda l-anqas biskapaċi jizom stabilta fil-Partit Tijaw stess. il-Ministru Clayton Bartolo u deputat Michael Farruġa. Konferenza tal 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 u konferenza tal-ahbarijiet tal-Partit Laburista fejn saħu kif id-differenza bejn iż-żewġ mexxija hija l-kredibilta. il deputat Michael Farrugia spiega l-kontrast fil-vizjoni bejn iż-żewġ mexxija u kfil kap tal-oppozizjoni spiċċa iżolat fil-kritika tiegħu stess. Il-bieħ il-Prim-ministru għal-kontrarju għera l-ħila fit tmexxija ekonomika u analizi komprensiva tal-ekonomija u tal-soċjeta. Prezenta miżuri konkreti biex ittejjeb il-ħajat tan nies ħallu aktar flus fi innis. Il-ministru Clayton Bartolo semma kif minn flok politika ta' austerita' il-gvern adotta politika ta' fiduċja finnis. Adottajna l-politika tal fiduċja finnis. Minn kajja l-sfidi, pajizna jibqa l-unika pajiz fl europa li għati proteġi l-familji u l mill mil-piss l-gbir tal-prezzijiet tal-enerġija. ħattijħor għoddim l-sfidi spiċaw kellu meġurru dawn il-pizijiet. In-nies. Dwar l-Oppożizzjoni ż-żewġ kelli mannutaw kif qatt ma tista' tittieħed bis serjeta, speċjalment għax din is-sena lanqas dokument ta' qabel il-budget ma prezentaw.